Fil-preżenza tal-President ta' Malta u l-Prim Ministru ġew inawgurati 9 swali ġodda fil-Palazz tal-Gran Mastru l-Belt illi qatt qabel ma kienu miftuħin għall pubbliku. Il-ftuħ uffiċjali ta' dawn is-swali li jinsabu fil-pjano nubili tal-Palazz tal-Gran Mastru jirrappreżentaw fażi oħra fil-proġett usa tar-restawr tal-palazz fl-iżjed sit popolari imħares minn Heritage Malta. Il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit għal il-TVM News li l-ispazji inawgurati huma is-salottu l-istudju tal-Gran Mastru, il-Kamra tas-Sodda tal-Gran Mastru, il-Kabinetto di Kurjożità, il-Kamra tal-Kapillan Kunventwali, l-Uffiċċju tat-Teżor, is-Sala tal-Franċiżi, is-Sala tal-Ordni ta' San Michelo San George u s-Sala dedikata għall-Parlament Malti li sa ftit ilu kien jopera mill-palazz. Barra li rrestawrajnihom irrestawrajna l-affreski tagħhom li njam is-soffitti imlejnihom ukoll żejjennihom ukoll b'artefatti li huma tal-perjodu, artefatti il-ġmiel tagħhom illi qed nispjegawhom ukoll lill-pubbliku, ġifieri l-pubbliku illum jista' jiġi mhux biss japprezza dawn is-swali, japprezza il-majestożità tagħhom, iżda wkoll jifhem il-Gran Mastru kif kien jgħix ġo dawn is-swali. L-artefatti li s-Sur Zammit qal ser ikomplu jsaħħu l-valur estetiku, artistiku u kulturali tal-palazz ingħataw b'donazzjoni tal-benefattur Paul Zammit. Indirizza ċ-ċerimonja l-Prim Ministru Robert Abela illi qal li huwa gburi bil-mod kif il-wirt kulturali u artistiku Malti qiegħed jingħata l-importanza li jistħoqlu, partikolarment fost il-ġenerazzjonijiet żagħżugħa. Elenka kif is-sena l-oħra kien hemm żieda ta' 50,000 tifel u tifla li żaru s-sit permezz tal-iskema Passaport ta' Heritage Malta. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll kif riċentament kien iffinalizzat il-kuntratt tar-restawr ta' Villa Guardamangia e kif grazzi għal deċiżjoni li kien ħal kabinet fl-2022 ser ikun qed isir b'investiment ta' 10 miljun euro minn fondi Ewropej. Il-President Miriam Spiteri de Bono qalet li l-palazz jixed l-istorja tal-poplu Malti u Għawċi huwa sit ta' patrimonju imprezzabbli li ser ikompli jsaħħaħ il-valur artistiku tas-sit. Hija raddet ħajr lil ħaddiema ta' Heritage Malta x-xogħol li wettqu f'dan is-sit li jiddeskrivitu bħala ġawra u teżor imprezzabbli għall-poplu Malti. Il-Ministru għall-Wirt Kulturali l-Art u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li fl-2024 meta l-palazz fetaħ il-bibien tiegħu għall-pubbliku wara perjodu ta' restawr, aktar minn 186,000 viżitaturi żaru l-palazz li huwa l-iżjed sit popolari fost dawk li huma mħarsa minn Heritage Malta. Qal li f'dan il-palazz sar proġett ta' restawr bla preċedent b'investiment ta' 40 miljun euro, bi 18 miljun minnhom b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-porzjon ta' fondi Ewropej kienu kruċjali sabiex flimkien mal-fondi nazzjonali ikomplu jwaslu għal proċess ta' restawri li rreġa' tal-ħajja lil dan il-palazz straordinarju.